tal-Missieru, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Kemm nixtieq li nifistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kemm nixtieq li l-kelli ta' kemm huma lejk ingrati, li dawk li ma jarfux biex tant lub lilek kont nagħti. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Imma xint qalb waħda tajtni kollha lilek rid nagħtija bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Mill-imqaddis tabernaklu o Ġesu qatla tinsini, fidi u tama kattar fija u bin-nar tal-mħabba mlini. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred din il-barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Għal-fema tal-Papa. Missierna li inti bismawiet tqaddis ismek tiġi saltnatik kull titin kif is-sema jgħidha fl-art. Li Marik Marija, bi grazzja mnija l-Marija, kimrika inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Saħ namlu flimkien it-talba tal-asar, l-ilnu ħajkun kantat, imbagħad immexxu li min ħajmexxi jagħmel vers u mbagħad aħna nirrispondu vers ieħor. Wara li nispiċċaw is-salmi, l-Arċipriet Monsignor Calbero Lefolo se jagħmel riflessjoni tiegħu dwar Dun Mikel Attart. Imbagħad inkomplu bil-riflessjoni tagħna fis-skiet. Wara mbagħad inkomplu t-talba tal-asar u l-Magnificat se nkantaw ukoll. U Alla jeħrisni, glorja l-Missier, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. L-innu inkantaħ flimkien. Int għaddisti saw malina u biex nieħdu s-saħħa fruħna minna u koll riħit saw muċaħda
يعملك على كنيسيا لفرجلين إلهني ناتيك فداون اليمتي طلبك ندمك مغفرة وسليم علينا وليدا Graziatiek هتنضفنا من الماضي تكون اتباعتك فوقنا هتحرسنا من كل وقت اكفدوا الأربعين يوم اللي فيهم يسهلن عليك كل سنة على الفرح والبركة تعالى مستر وتعالى ليلك تريني تهانينا بويتشنا فلارت الكل نقيمو جدد فينا على قلبنا ندمة بيشنا نقولك عنيا جديدة آمين. ينسيحت لك وانت فيقتني مولاي إن فخرك على ديم نوليك مولاي عشر فايتني وما فرحتش لدواتي بيا مولاي تليت لي من الموت الروحي لسني من فوزداوك اللي ينزلوا في الحفرة għax ftit iddum is-saħħna tiegħu iżda għomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Mela jien għedt fl-aħjar tiegħi żgur li qatt ma niċċaqlaq. Imbagħad ħbejt wiċċek minni u jien tħawwat tal-kollox. Xtieħu int jekk inkun mejjed, jekk jiena ninżel fil-qabar. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Għalek ruħi tannilek bla ħedan, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jodlu il-mulej. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu id-dnub tiegħu mistur. Jien bqajt siket u nfena ġismi, jiena u nokrob il-jum kollu. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Għalhekk kull min hu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket, jekk ifuru il-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Nagħlmek u nurik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. ħafna huma dbatijiet tal-ħsiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddan bil-ħniena.
glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jgħodlu l-mulej. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Niżżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox li jint u li kont tal-li ħadt il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. U jingħata l-ħlas mistħoq lil qaddejja tiegħek il-profeti. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. Għalhekk kif irħu s-smawiet u intom li tagħmru fihom. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej Alla taħ is-seta, l-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Din il-preżenza qawwija illi aħna nieħdu is-saħħa minnha, il-preżenza tal-Ewkaristija, hekk nixtieq nibda b'espressjoni l Dum Mikiel kien tant jgħidilna. Saċerdot li kien jgħix il-preżenza t'Alla jgħixha għax kontemplattiv. Ftit naħseb kellu mumenti ta' distrazzjoni illi bihom ma kienx iġor minn dak li stajna naraw il-preżenza t'Alla. Kellu espressjoni lejn Ġesu Ewkaristija illi kienet tagħtih dimensjoni ta' preżenza ta' Alla fih. Meta kien jgħid hawnhekk hawn Ġesu. Is-seminarju kien iqazzilna kull nhar ta' Tnejn fil-għaxija normalment. Barra dak iż-żmien li għadda meta ma kienx saħħtu ma kienx tagħtih li jiġi is-seminarju. Dik il-qudiesa ta' nhar ta' Tnejn li terġa' tgħinek tibda ġimgħa oħra ta' studju u formazzjoni u spiritwalità. Dum Mikiel kien jgħixha magħna. Kienet tkun wara l-istudju ta' flaxija qabel iċ-ċena. U meta jasal talba tal-missierna, Dum Mikiel kien jieqaf iħares lejn il-ħobs u l-imbit, il-kalċi, il-patena, l-ostja. U dak il-ħin jgħid hawnhekk hawn Ġesu. Kien jgħidha b'konvinzjoni li turik li issa Dum Mikiel ra il-miraklu ta' Ġesu Ewkaristija ħaj. L-ewwel miliet li għaddejt bħala saċerdot kitibli fil-bidu tal-esperjenza fil-parroċċa ta' Ħuh Don Giuseppe u qalli se jkollok l-ewwel miliet ta' veru. Se jkollok il-Ġesu fidejk.
Vanġelu li kien jolqtu ħafna kien dak li qrajna f'dan ir-randan meta hemm miktub għax hawnhekk hawn min aqwa minn Salamun, hawnhekk hawn min aqwa minn Ġona. Meta kien imiss dal-Vanġelu fil-Quddisa, Dummikil kien idur l-Ewkaristija lejn Ġesu u jgħid hawnhekk hawn min aqwa. Jiena inħoss li Dummikil qed iberikna bħalissa u qiegħed magħna. U għalhekk nixtieq nibda billi nitolbu hekk bl-interċessjoni tiegħu lil mulej ħajju preżenti fostna. L-iktar għas-saċerdoti li ma jistgħux jiġu. L-iktar is-saċerdoti li jħossuhom il-bogħod maqtewejn. Is-saċerdoti tal-qrib li jixtiequ jkunu hawn. U llejla mhumiex hawnhekk magħna. U jien ħa nirrikmanda lill-Alla lil Dun Pawl li żgur spiritwalment f'dawn il-mumenti huwa magħna. U Alla ta' tiba u ta' seta' bla tarf. Intoġbok issejjaħ il-Dummikil għat-tard għas-saċerdozju. U ridtu jkun għaddej biżel fl-għalqa tiegħek. Aħna nfaħruk irroddulek ħajr għal grazzi li jinċerriet fuq il-poplu tiegħek permezz tal-ministeru saċerdotali tiegħu, kif ukoll permezz tat-talb u anke s-sagrifiċċji li kien joffrilek. Nitolbuk mulej jekk kien ir-rieda tiegħek. Igglorifika l-Dummikil u bl-interċessjoni tiegħu lilna tatina l-grazzji li tant għandna bżonn u bħerqa kbira qegħdin inresqu quddiemek. Amen. Il-Dummikil sirt nafu meta kont student is-seminarju. Għas kont naf x'inhu spiritual director. Imma għal dawk il-5 snin kien id-direttur spiritwali ta' ħafna studenti, ħafna. U hemmhekk stajna mmissu bidejna x'kien jiġbor mill-kelma talla. Kienu kun iridna nikdbu sentenza, Sunday reflection, u kien idur bord kbira jgħidula l-Friday's message biex iwaslilna messaġġ l-istudenti tas-seminarju minuri tiftakru. U hemmhekk forsi skoprejna metodu x'qal lis-Sinjur Alla. X'għedlu lis-Sinjur Alla. X'qalli, x'għedlu. Imbagħad fis-seminarju tal-kbar hekk kemm drabi Dummikil kien strument biex vokazzjoni ma ntilfitx. Dummikil kien mod illi jgħalmek spiritwalità attwali għalik, personali. Kont induna li meta jiġu jkellmuh in-nies l-aktar meta kien jkun id-dar tagħhom x'in joħroġ minn kamra għal oħra kemm jaqsam il-kuritur. Dummikil kien jibqa' jżomm il-preżenza, jimmotiva dak li qed jagħmel. Kellu dejjem motivazzjoni tajba. Mhux ta' b'xejn ħassejna u nħossu in-nuqqas tiegħu. X'in kont qed inqalleb l-ittrej u l-karti ġew fidejja ftit espressjonijiet li nixtieq naqsamhom magħkom. Forsi ħafna minnkom dawn il-kelmiet mhumiex ġodda. Darba minnhom kellemna fuq il-paċi tal-qalb. U għalinna min ma jkollux paċi f'qalbu
ma jkunx f'postu, qalbu tkun dejjem imbaqbqa, disturbata. Kien jgħid il-mulej qed jagħtina qawwa kbira biex ma ninġarrux mal-preokkupazzjoni kontrarja, biex inkunu nistgħu ngawdu f'ħajjitna il-paċi jew is-serenità quddiem kull ġrajja li ngħaddu minnha. Aktarx ukoll li saċerdoti ta' qalb li fija l-paċi jiġbdu ħafna nies lejhom. Saċerdoti li kull fejn ikunu iġibu ħbiberija ta' bnedmin oħra jiġbdu ħafna nies lejn Ġesu fl-Ewkaristija. Nafdaw lil Ġesu fi kliemu, ikompli jgħid Dum Mikiel. Dan għandu jkun il-programm ta' ħajjitna għal paċi ta' qalbna. Dum Mikiel seta' jifhem is-saċerdoti żgħażagħ għax qalbu kienet dejjem żagħżugħa. Dum Mikiel seta' jieħu xi ċajta jew battuta li t-tfal kienu jagħmlu fis-seminarju minuri u jilqaħħa bit-tbissima, anke jekk mhux dejjem kienet ħelwa. Dum Mikiel kien ħafna paċenzjuż, jisma', seta' jifhem il-midneb, seta' jilqa' l-għajjien, seta' iħossu imnikket ma' minnu mnikket u grat lejn Alla ma' milli l-Alla rid jirringrazzjah, seta' jħossu għal ħafna sigħat u ħafna ġranet marit ma' min kien imur għandu bil-mart. U għalhekk seta' jagħti parir fuq min għandu qalbu sewda jew imnikket tant li jikteb u jgħid: kif nista' ngħix u nipprattika r-riċetta tal-Ena? Dum Mikiel jgħid: il-mertu tan-niket bħal mertu tal-faqar mhux ġej minn niket fih innifsu, iżda minn kemm dan l-istess niket li ngħaddu minnu iqarribna lejn Ġesu u minkejja li nkunu mniktejn ma naqtgħux qalbna nagħmlu r-rieda tal-Alla. U mezz din kemm kien juża Dum Mikiel, kemm kien juża mezz, mhux fini imma mezz li jenni nasal għal fini. Kull bniedem ikompli jgħid qaddis jew le, żgur li jitnikket b'xi ħaġa f'dil ħajja. U hawnhekk isemmi 3 affarijiet li bihom nistgħu nitfarġu waqt in-niket. U din għażiża għaliex kull saċerdot. L-ewwel, meta nkun imnikket, ġieli nsofri mhux għal raġunijiet jew interessi tiegħi għandi nofrihom għal fidwa għas-saltna tal-Alla. Kemm nitniktu meta bħala saċerdoti naraw il-ħażen jew il-bruda għax nisimgħu b'tant dnubiet, ġustizzji, skandli, mibeda, antiklerikaliżmu, persekuzzjoni tal-Knisja u l-istess persekuzzjoni tat-tajjeb. Forsi nitniktu wkoll jgħid Dum Mikiel għax ma narawx dusija, żielu fost l-istess tajbin, fost l-istess saċerdoti u hawn ħafna nies ibatu. Meta mbatu għax aħna osservanti tal-Vanġelu nidħlu biex noffru dik id-tbatija li tifdina, redenzjoni, no redemption without blood. Niket għas-saltna tal-Alla. Meta nġarbu niket personali jgħid Dum Mikiel mhux tort tagħna. Kien jidħol dan jista' jiġi mill-mart, mill-korrimenti,
mislaleb mill-problemi familjari, ingratitudni, inġustizzja, faqar, tfixkejl li ħansibu anke fil-ħajja spiritwali. Jgħid id-diffikultajiet tal-vokazzjoni, apostolat, tentazzjonijiet, ċaħdiet. Jekk dan kollu ninaqat ma' Ġesu, nirxox ta' miegħu. Imbagħad jgħid li hemm niket personali li nġibuh bidejna. U anki hawnhekk Dummikil jgħid kif inġibu ruħna meta tfajna f'qalbna niket li ġibnieh bidejna. Dan jiġi mid-dnubiet, mill-vizzi, mill-iżbalji tagħna. Pereżempju, għandna tbatija li tiġi mill-lejra, mix-xeħħa. Ħafna jgħaddu minn rimorsi tal-kuxjenza, iħossu vojt, frustrazzjoni. Dan ġej minn dak li lilna bedna minn Alla. Ikompli jgħid Dummikil, Ġesu li ġi biex isejjaħ il-midinbin għandu anke f'dan eħenna għalina l-ewwel min huwa għaddej minn dan, ma naqtewx qalbna. B'umiltà nammettu l-ħtijiet tagħna. It-tieni, il-faraġ infittxuh mhux fix-xorb, fl-aljenazzjoni, fid-disperazzjoni, imma f'indima sinċira, rara tajba, fema ta' kumbattiment b'kalma, paċi jum b'jum mingħajr tħassib żejjed, la tal-imoddi waqqas tal-futur, għejx il-preżent. Dummikil tagħna ħafna, u għalhekk m'għandniex niddejqu nsemmuh mal-insara tagħna fil-komunitajiet tagħna. Emluni xi kultant inkun nipprietka u dak li kont nisma' fis-seminarju jew bħala saċerdot ma tinsih qatt. Anzi, jagħtina spiritwalità illi total kull żmien. It-tjubija tiegħu kull min mess miegħu seta' jġarraba. Anke mill-bogħod Dummikil għadu jqarreb qlub lejn Ġesu. Lienna s-seminaristi darba qralna ittra. U kellu mod jgħid, issa ħanaqrajilkom. Tixxukjawx ruħkom, u aħna s-seminarju konna ngħidu biex ġej, x'ħajjgħidilna. Irċevejt ittra mingħand seminarista. Da s-seminarista qed jagħmel sena intermedjarja u dik is-sena kienu xi 6 is-seminaristi li qed jagħmlu is-sena intermedjarja. Issa tixxukjawx ruħkom. Allu Dummikil, allu jien nis-seminarju 4 snin. Kenna sena qabel nibdew il-filosofija, imbagħad immorru sena intermedjarja. U kompla jaqra Dummikil. Allu indunajt f'dis-sena kemm kont ngħix ta' seminarista, imma ma ngħix ta' nisrani. Dummikil. Indunajt kemm kont ngħix ta' seminarista, imma ma kontx ngħix ta' nisrani. Kemm waqaf fuqha. Tnikket u tħeġġeġ. Tnikket għax marit il-ħadd mis-seminaristi jitlef l-essenza tal-vokazzjoni tiegħu. Kien jippriedka mhux il-qoxra imma l-qalba, l-intimità. Nixtieq ngħidilkom ħafna affarijiet oħra. Għandi storja il-lejla nixtieq inżomma għalija u npoġġiha quddiem Ġesu. Imma li bija Dummikil kien profeta veru għalina s-saċerdoti. Għalina s-saċerdoti għawċin. Partikolarment fil-ministeru tagħna li nwettqu fil-parroċċi. Dummikil offra kull nifs, kull taħbita ta' qalbu, partikolarment meta kien f'qiegħ ta' sodda. Dummikil tqaddes bis-salib meta kien fuq riġlejh, meta kien fl-isptar, qabel tagħh kull injection, kull nifs li kien jipprova jieħu kien jimmotivah u lilna
jallimna jekk sa morru nagħtu d-dem bħala seminaristi xi tfisser dik it-tingiża tal-injection tal-labra għalih jekk mhux tingiża mill-kuruna tax-xewk lil Ġesu poġġewlu fuq rasu. Ħanħalluha dik l-istorja, ngħiduha l-qudiem. L-aħħar ħaġa, Dum Mikiel u jien qabel tlajt hawnhekk mort ħdeħ u għetlu Dum Mikiel tħallini xnejt affarijiet li mhumiex tiegħek, m'għandniex bżonnhom. Għax tajtna iż-żejjed. Il-mulej permezz tiegħek tagħna ħafna. Doqna ħafna. U għadna nħossu l-vojt ta' dik il-preżenza ta' talb, ta' dak il-missier, għalhekk ngħidulu missier spiritwali. Minniex nesaġera, qed ngħid il-ftejt. Imma dak li qed ngħid juri kemm il-fwieħa ta' tjubija toħroġ u tasal kullimkien sal-qiegħ tal-qalb ta' ħafna nies. L-aħħar ħaġa, Dum Mikiel qatt ma kien jaqtalek qalbek. Bniedem batut kien imur fejnu u kien jgħidlu narfaħħa jien dejn, mowr, anke jekk tbati bl-iskrupli, mowr, anke jekk tbati b'diffikultà, rrid jgħidlu Ġesu ikbar mid-dnub tiegħek, Ġesu ikbar mill-problema tiegħek, Ġesu ikbar mill-vokazzjoni tiegħek, Ġesu ikbar mill-ministeru tiegħek, u iċ-ċentru. Hawnhekk jikteb f'mument minnhom f'waħda mit-talks li kien jagħmlilna, ikollok fiduċja kbira fil-providenza tal-Alla. Dum Mikiel ma kienx attakkat mal-ġejt, l-onuri u l-prestiġju tad-dinja. Dum Mikiel kien attakkat biss ma dak li ju ta' Alla, ejwa. Jgħidlek, għandna jkollna fiduċja kbira fil-providenza tal-Alla. Dil-fiduċja tista' turija meta tkun tikkontja d-dħul tal-flus jew il-bżonnijiet tal-ħajja. Fil-waqt illi temmen li l-mulej se jħoħsib il-ġilju tal-wiet. Ma tiddubitax jekk tonqsok il-neċessarju. Neċessarju, mhux il-lussu. Seminarju kien jagħmilha distinzjoni. Mhux li tgħixu fil-lussu, imma dak li għandkom bżonn. Lin-nies tuhom dak li jridu, tuhom dak li għandhom bżonn, ittuhomx dak li jridu fil-ministeru, kemm kien jirrepetija. Ara, u jekk jiġu ċirkustanzi fejn forsi jien qed bati għan neċessarju u ġieli kellna assisejn li batew għan neċessarju, partikolarment meta kellhom bżonn jagħmlu xi operazzjoni u ħabtu wiċċhom mal-Mart, anke operazzjonijiet barra minn Malta, xorta temmen li l-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix u li l-mulej huwa omnipotenti u kapaċi joħroġ għalejk il-veru ġejt minn kollox. Dan ma jfissirx ara kemm kien prattiku. Kien prattiku. X'in ħajkteb l-isportivi, x'in ħajkteb il-Parlament, x'in ħajkteb lil-nies li qed jieħdu deċiżjonijiet, x'in ħajkteb kien jidħol f'kull qasam u kien ikun prattiku bħal din. Dan ma jfissirx li ma tagħmilx ħiltek biex ittejjeb dak li għandek. Iżda bla kalkoli, bla pika u mingħajr ma toqgħod tirraġuna ħafna. Araw il-fiduċja. Ħanispiċċaw hawnhekk. Kieku llejla lil Dum Mikiel nitolbuh hekk il-grazzja tal-preżenza. Il-preżenza ta' Ġesu magħna. Il-mewta l-arrieda ta' Fader Tony Xiberras tas-Soċjetà Missjonarja bħalma kienet ta' Dun Ġwan turina li għandna ngħidu dik li kien jgħid Dum Mikiel qabel kien joħroġ iqaddes. Noħroġ inqaddes daqs li kieku l-ewwel darba. Kienet miktuba fis-sagristija. Noħroġ inqaddes daqs li kieku l-aħħar darba.
noħroġ inqaddes daqs li kieku l-unika darba. Grazzi Dom Mikiel, grazzi Mulej li żejjint il dan is-saċerdot. Qalb is-saċerdoti ta' din id-djoċesi li żejjintu bimħabba kbira lejn il-Madonna ta' Pino, lejn is-santwarju, lejn dan il-post. Idħol għalina qudiem Alla bl-interċessjoni ta' dillom biex tatina vokazzjonijiet u fuq kollox biex ħadd minna ma jintilef.
Jidu l-karti fidejna, sibu fejn hemm il-lezzjoni qasira. Qarim litta ta' San Ġabru. U għodu għarrida ta' Alla, jiqfu l-xitan u jahrab minkum. Esqu lejn Alla u jersaq lejkum. Midin bin natfu idejkum. Nies ta' moħħ mħawat sa' fuq qlubkom. Iċċeknu qudiem il-mulej u jerfakum. Jienet lill-Alla ħenna għalija mulej. Salvani għax nibt kontra tijek. Gloria lill-Missieru lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Itolbu jinatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għari l-favor tal-mulej, u l-Ispiritu tijaj jifraħ fal-Salvatur tijaj. Għaxu xeħet għajne fuq ċokon tal-qaddeja tijom. Iva min jissal qoddim kull nisa jibda sejjaħ linja. Imina tijaw tinferex fużmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Niżel is-setana f'witron tagħhom, l-omma li tfekni. Ħasib Izrael għaddejtijom, għax ftakar fin-nina tijom. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. L-imkien. Ħabtu jiftħulkom. Il-mulej Ġesu tagħna mandament il-ġdid li nħobbu lil xulxin, nitolbu bħarqa kbira. Mallem tajjeb, għallimna nħobbu lilek fħutna. Fuq sarib intlabt il-Missier biex jaħfer lil dawk li salbuk. Bis-saħħa tal-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, kattar fina l-imħabba, saħħaħna fil-virtujiet u wettaq il-fiduċja tagħna. Daw tad-dinja, inftaħ tajnejn il-għaba minn tweridu wara l-inħasir fis-silwa. Sejjaħ lil ħutna l-mejtin biex jiġu jitaxru bl-għoża tiegħek għal dejjem. Jifu dawn l-intenzjonijiet tat-talb tagħna, npoġġi b'mod partikolari s-saċerdoti, b'mod partikolari s-saċerdoti murda, nitolbu wkoll għal
Fader Tony Xiberras biex il-mulija tieħ il-mistieħ ta' dejjem. Nitolbu wkoll anke sabiex il-mulej tina grazzi nitħejjew b'mod l-aktar spiritwali għal miġġa tal-Papa fil-Gżejjer tagħna. Flimkien ngħidu l-missierna, sirna li inti jitqaddes ismek, tiġi saħnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubitna, għal-ma naħfir minnu ħati għadina, għaddaħani xġri, żdaħlisna mid-dem. Nitolbuk mulej biħsibna jkun dejjem dak li huwa sewwa u nagħmluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek m'aħna xejn iseħħilna ngħixu kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix fis-salta flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej jbarikna jħarisna minn kull deri u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Għamlu flin it-talba għal dan iż-żmien tal-pjan pastorali u Alla tagħna nroddu lek ħajra r-rigal ta' dan iż-żmien li qed tagħtina. Inna narfu li int missier mimli ħnina u li aħna ulidek maħbuba. Int tassew tieħu ħsiebna tħallinix inħossuna minsija minnek meta nersqu lejk ħerqana nitolbuk tenna. Int tilqana kif aħna, tħallinix nħossuk il-bot minna, meta narfu kemm aħna dajfa u nsibuha bitqila biex naċċettaw lil nfusna. Int taħfrilna kull ħtija, tħallinix nħossuk inkurlat għalina u lanqas li naslu biex nitilfu kull sens ta' dnub. Int tħobbna bimħabba kbira, tħallinix tinfirdu bejnietna minħabba l-pika, lejra u l-mibeda. Inbatti l-istess ibnek biex isir bniedem bħalna. Tħallinix tiddisprezzaw li xi ħadd jew xi wħud minn ħutna u nqisuhom inqas minna. Inbatti l-ibnek biex imut għalina. Tħallinix infittxu l-ewwel interessi tagħna jew tal-familja tagħna. Inbat fuqna l-Ispiritu Santu li daħħalna fil-Knisja. Tħallinix ningannaw irwieħna u naħsbu li nistgħu nemnu fik jew niltaqgħu miegħek mingħajr il-komunità li temmen. Ġesu ibnek tagħna lill-Ommu Marija bħala omna. Għatjen li simgħu tidwi f'idnejna moħħna u f'qalbna l-istadina tagħha. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Amen. Kantaw dal-misteru. Uħarkub tejna, ejjew mela nadura, u qudiem irrid il-ġonda, surit qodma jispiċċa, bitwemmi ġo qalbna nħossu, dak li sensi Mistirin roddu liber, qalbna kollha kull tifħir, lejhom madberik ta' qalbna,
imham bitnar fuitti, il-Spiritu li ġej minnom, ħajru kol xejn inqas. Nitolbu u għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħaltinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina tolbuk li il-misterju tal-ġisem mid-dem tiegħek, jekk tinħossu fina blajda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Li jdu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-birom Alla Marija Santismu, imbirek għal-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Birek itloħ do jistaħħa fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli bil-qaddisin kollha tiegħu. Mater misericordiae, vita dulcego, espes nostra salva.